L-influwenza staġjonali. L-influwenza tixteret meta persuna infettata tisol, tatas jew titkellem u l-virus itir fl-arja. Kif tista' tevita l-infezzjoni? Jekk inti għandek sintomi tal-influwenza, oqgħod id-dar, tiġix l-iskola. Evita kuntatt fiżiku bħal li tieħu b'dejn in-nies, tan-nieq, bews. Meta tatas u tisol għandek tatti ħalqek u mnieħrek b'tixxu disposable. Armi immedjatament it-tixjuż użati. Tħallix tixjuż użati jiġru l-hawn u l-hemm. Il-ħasil tal-idejn jipproteġik mill-mart. Aħsel idejk ta' spiss bl-ilma u s-sapun. Aħsel idejk wara li tatas u tisol.